Fil-forum tal-għajnuna legali il-Ministru għal-Ġustizzja u Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard tkellem dwar titjib li qal sar fl-aħħar sena fl-Aġenzija tal-għajnuna legali fosthom idħul ta' 60 avukat u prokuratur legali ġodda. Bekk triplaw l-ammont ta' professjonisti legali sabiex jassistu individwi li jeħtieġu rappreżentanza legali. Il-forum ġie organizzat mill-Aġenzija tal-Għajnuna Legali b'kollaborazzjoni mal-Kumitat tal-Istudji Ġudizzjarji. Il-Ministru Attard tkellem dwar l-impenn tal-Gvern favur l-investiment kontinu fis-servizzi tal-għajnuna legali sabiex jiġi żgurat li ċ-ċittadini kollha jkollhom aċċess għall-ġustizzja. Zitt jelenka numru ta' riformi li twettqu fl-Aġenzija il waslu għal ħolqien ta' panel speċjalizzati maħsuba biex jindirizzaw l-ħtiġijiet diversi ta' ċittadini. Dawn il-panels jiddistingu bejn kwistjonijiet ċivili u dawk kriminali li jippermettu allokazzjoni aktar effettiva tar riżorsi u assistenza aktar iffukata. Tkellem ukoll dwar it-twaqqif ta' bordijiet apposta għal vittmi ta' reati u vittmi ta' violenza domestika u qal li l-ġustizzja teħtieġ sensittività u għarfien ibbażat fuq l-esperjenza. Flimkien ma' dan waħda mill-bidliet ewlenin introdotti hija l-kontinwità ta' rappreżentanza legali għall-individwi li jfittxu assistenza fi kwistjonijiet kriminali, prattika li qabel kienet limitata għal kawżi ċivili. Dan ir-riforma tippermetti li tinbena fiduċja bejn il-klijenti u r-rappreżentanti legali tagħhom filwaqt li tiżgura l-individwi jħossuhom siguri u appoġġjati matul il-proċess legali kollu. Irrefera żieda fl-istaff amministrattiv biex tissaħħaħ l-effiċjenza tal-Aġenzija biex tkun tista' tmexxi numru dejjem jikber ta' każijiet b'mod aktar effettiv. Temiet li sa mit-twaqqif tagħha fl-2015 l-Aġenzija assistit aktar minn 7,000 każ.